ġisem tal-mulej billi qatt ma il-mejta tal-kelma ta' Alla u tal-ġisem ta' Kristu u tagħtih lill-fidili. U San Ilarju ta' Poitiers jgħidilna fuq il-mejda tal-mulej nitmantnew bl-ikel u l-ħobż tal-ħajja, filwaqt li fuq il-mejda tal-kelma nitmantnew bit-tagħlim tal-mulej. Il-liturġija tal-kelma insibuha mfissra l-ewwel darba fil-ktieb tal-profeta Nehemija li jitkellem fuq tribuna għolja kważi bħal torri fejn kienet tiġi mxandra l-kelma li tinżel fuq il-poplu miġbur. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq il-palk tal-injam li kien waqfu għall-okkażjoni. L-istess isem jesprimi din l-esiġenza. Bil-Grieg ambone tfisser prominenza, elevazzjoni. Hawn naraw id-dinjità tas-servizz tax-xandir tal-kelma fil-għoli post elevat. Mhux biss biex tidher, iżda l-fatt illi l-ġemgħa tħares il fuq jurina illi l-kelma ġejja mill-għoli kif jgħidilna il-profeta Iżajja. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art imma jġeluha tnissel u timbet u tagħti ż-żerrija l min jiżra u l-ħobs il min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkumbatta tagħmel. Il-Papa Innoċenz III jinnota id-djaknu jitla fuq l-ambone biex ixandar l-Evanġelju. Ekk ukoll li tenni Iżajja itla fuq il-muntanja għolja int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. U l-mulej jgħid dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'udnejkom xandruh minn fuq il-bjut. Fost il-ħafna ġbijat u simboli tal-ambone l-ewwel li naraw huwa l-ġnien. Mill-ġnien tal-Eden għal-ġnien tal-qabar il-vojt, mill-ġnien tal-Ġenesi għal-ġnien tal-Evanġelju, l-aħbar it-tajba. F'dawn iż-żewġ ġonna kellha rwol importanti l-mara. Fl-ewwel ġnien tħabritilha mewt, fit-tieni tħabritilha r-rebħa fuq il-mewt. San Ġermanu, isqof ta' Kostantinopli, jgħid l-ambone huwa ġbija tal-qabar, l-anġlu, id-djaknu, li jneħħi l-ġebla u qatem biex iħabbar il-qawmien tal-mulej lin-nisa. L-ambone huwa l-post privileġġjat tal-kelma tal-Alla, għalhekk li l-ward tiegħu għandu jkun inċiżiv u jinfet il-qalb għal mod kif dal-post qaddis jista' jkun ikkurat. Hawn wieħed jifhem għalfejn l-ambone huwa definit bħala l-post tal-qawmien. U għalhekk il-post fejn qiegħed fil-Knisja, l-għamla, l-istruttura, id-dekorazzjoni kollha jwasslu skont it-tradizzjoni mistagoġika u ikonografika tal-Knisja għal qabar vojt fil-ġnien li nħarġet il-bxara ferriħa tal-qawmien ta' Kristu. L-ambone huwa l-post li minn fuqu titħabbar il-kelma ta' Alla mill-ministri tiegħu. Għalhekk għandu jservi biss għal qari tal-lezzjonijiet u tas-salm responsorjali u tħabbira tal-għid. Iżda l-omelija u t-talba tal-fidili jistgħu jsiru wkoll minn fuq l-ambone minħabba r-rabta sħiħa tagħhom mal-liturġija tal-kelma. Ma tantx jixraq li fuq l-ambone jitilgħu oħrajn bħal kummentatur, il-kantur jew id-direttur tal-kor. Mal-ambone wieħed irid jagħti każ ukoll tal-lezzjonarju li postu huwa hemm. Fil-fatt, l-ordni għall-qari tal-Qudiesa jgħidilna il-kotba li minnhom jinqraw il-lezzjonijiet tal-kelma ta' Alla flimkien mal-ministri, mas-sinjali ritwali, mal-post u ma' ħwejjeġ oħra għandhom ifakru lill-insara li Alla jinsab f'nofs il-poplu tiegħu biex ikellmu. Għalhekk wieħed għandu jieħu ħsieb li l-kotba użati fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi ikunu xierqa, sbieħ u taġieħ. U nuqqas ta' rispett, dinjità u dekor. Meta lettur jew l-istess ċelebrant jitla fuq l-ambone ixandar il-kelma tal-Alla b'librett jew fuljett fideh u l-lezzjonarju jew l-evanġelarju jiġu mwarba l-ġenb. Il-kotba tal-lezzjonarju u l-evanġelarju għandhom jinżammu bożza, qima u rispett għax m'hawnx kotba kwalunkwe. Fihom hemm miżmuma l-kelma ta' Alla li tiġi mxandra fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi. Bħalma nagħtu kull rispett lill-Ewkaristija, xejn inqas għandna nagħtu lill-lezzjonarju u lill-evanġelarju li fihom hemm il-kelma ta' Alla. Il-fatt li l-lezzjonarju kif ukoll l-evanġelarju huma oġġetti ta' qima tajjeb li jkunu esposti għal qima tal-fidili fuq l-ambone, anki barra miċ-ċelebrazzjoni liturġika. L-ambone mhux oġġett iżda post liturġiku u ċelebrattiv. Mhux sempliċi leġiju fejn jitqiegħed il-ktieb, imma huwa spazju fejn isiru azzjonijiet liturġiċi. Kemm il-lettur u kemm il-ktieb iridu jidhru sewwa mill-assembleja. Fit-tradizzjoni liturġika antika, parti mill-ambone huwa l-kandelabru Paskwali li fuqu jitqiegħed il-blandun fi żmien lejt. Minħabba r-rabta li għandu l-ambone mat-tħabbira tal-lejt, dan kien element fiss. Il-qabar vojt għandu importanza fundamentali fir-rakkont tal-qawmien. Dan ir-rakkont jafferma il-messaġġ tal-għid li l-Knisja msejħa li twassal mill-imgħallem tagħha.
U għalhekk l-ambone huwa xbija mibnija f'dan l-ispazju ta' din it-tħabbira fundamentali tal-fidi tagħna. L-ambone hu monument tal-qawmin ta' Kristu u nnifsu t-tifkira u sinjal viżibbli tal-qabar vojt u xhieda sinifikattiva tal-qawmin. Meta wieħed iħares lill-ambone jara ġnien fejn kien hemm qabar ġdid. Meta fl-ewwel jum tal-ġimgħa in-nisa sabu qabar vojt waqt li Ġwanni imur dejn il-qabar flimkien ma' Pietru, jara u jemmen. Dawn il-persuni huma ħabbara tal-akbar aħbar. Kristu qam il-mewt. Għalhekk l-ambone jrid tkun dejjem miżejjen bi fjuri friski u bid-dawl, sinjal tal-ġnien u tad-dawl tal-qawwien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u laqta fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew kif jixra għal dawn il-misteri qaddisa. Ħenna lina mulej, uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristo ħnina, mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art il-bledmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi it-tlubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi it-tlubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'mejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li bijek jgħix li saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Naaman il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram niżel fil-Ġordan u għodu 4 darbiet bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla. U ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura ant Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u kull min kellu miegħu
daħal, waqaf quddiemu u qallu: Ara, issa naf iva li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlef f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. U qallu Eliżew: Daqskemm hu ħaj il-mulej li lilu naqdi, jiena ma nieħu xejn. U ma ħadulux għad li ieħor is-sikka ħafna. Għalhekk Naaman qallu: La ma tridx nitolbok li tingħata lill-qaddej tiegħek tagħbija ta' żewġ bowla ħamrija, għax il-qaddej tiegħek mhuwiex se jagħmel iżjed sakrifiċċji tal-ħruq u offerti lil allat oħra jekk mhux lill-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali inwieġbu flimkien: Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Ngħidu: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu. Ngħidu: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Ngħidu: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Ngħidu: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. It-tieni qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Għażiż, ftakar Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jiena qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li jita' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Din hi kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu għad ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar għad insaltnu miegħu wkoll. Jekk niċħduh jiċħadna u wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna u jibqa' jżomm kelmtu, għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Iżżu ħajr lill-Alla f'kollox. Dan hu li Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Sammarija u l-Galilija. Kif kien dieħel fraħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebbra. Waqfu il-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu Mgħallem, ikollok ħniena minna. Kif rawhom qalilhom: Morru uru irwieħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ bil-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruhom fejjaq reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lil Alla.
inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiequ mill-lebra fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lil Alla ħlief dan il-barrani? Imbagħad qallu: qum, mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej. Allura llum il-Vanġelu jippreżentanna din il-laqa ta' Ġesu ma' dawn mal-10 imġidmin. Allura fil-mentalità ludija il-ġdiem huwa sinjal, simbolu tal-qagħda tal-bniedem fi dnub. Jiġifieri il-bniedem li għandu il-ġdiem soċjalment diġà huwa meqjus bħala mejjed. Pratikament huwa mejjed ħaj. Huwa ħaj ma jgħix fl-imwiet, fit-taħsir tal-mewt. Allura hawnhekk nifhmu għaliex il-lebra, il-ġdiem, huwa sinjal ta' dnub. Għaliex id-dnub huwa meta l-bniedem jgħix fil-mewt. X'inhi il-mewt? Il-mewt li inti tkun maqtuħ mill-ħajja. U minn fejn tiġi l-ħajja? Il-ħajja tiġi minn Alla. Jekk inti għandek bozza tixel u taqla l-plakka jew taqta l-wajar, bozza tintefa'. Tista' tagħmel x'tagħmel. Tista' ma nafx tagħmel. Ma jekk m'hemmx kurrent li għaddej, il-bozza mitfija kienet u mitfija tibqa'. Allura dan li ġralu l-bniedem bid-dnub. Il-bniedem qata lajn tal-ħajja li hu Alla, mhux għax Alla bedu minnu. Imma lix il-bniedem għażel li jitbiet. Il-bniedem li hu aħna kollha kemm aħna, ta' jiġifieri jiena u intom kollha kemm aħna. Li aħna nażlu fil-ħajja tagħna li ngħixu maqtuwejn mill-ħajja. Li hija kontradizzjoni. Li inti tgħix maqtuħ mill-ħajja. Allura hawnhekk narfu ħuti il-gravità ta' dnub. Dnub mhux li tisraq it-tofija tommok jew inkella li tirrabja naqra mal-mara. Issa huwa id-dnub mhuwiex xi ħaġa projbita, sabiħa, li hemm xi ħadd xi Alla x'imkien ma jħallikx li dduqa. Le, ma il-gravità ta' dnub hija proprju din li dnub huwa il-mewt. Għalhekk Alla il-ħin kollu jwissina l-Iskrittura, l-kelma t'Alla, il-ħin kollu tkellimna dwar din ir-realtà. Il-Knisja il-ħin kollu tkellimna dwar din ir-realtà. Għaliex? Mhux għax il-Knisja hija skruppluża jew dawn l-affarijiet kollha. Imma jekk inti tara li l-ibnek ħajxrob il-velenu, u xekk, inti tibda tgħajjad u twerżaq jisimgħuk minn 2 mil bogħod, u xekk. Ma tgħidx ujwa xorta waħda, ujwa ħalliħa jagħmel naqra esperjenza, ujwa mela mhux hekk. Il-velenu x'inti xorbu mhux tagħmel esperjenza, diġà qatlek. Diġà qatlek. Hekk ukoll jagħmel id-dnub fina. Mhix kwistjoni ta' esperjenza. Ħalli tkun taf x'jiġifieri. Għax meta dduqu id-dnub diġà jpoġġik fil-mewt. Allura huwa importanti li aħna narfu il-gravità ta' dnub tagħna.
li jpoġġina l-barra minn Alla. Allura fil-Vanġelu dawn il-morda jollu leħinhom Ġesu mallem, ikollok ħnina minna. Propju din hija l-kelma Ġesu. Ġesu tfisser Alla jsalva, Alla jsalva. Dawn l-imġidmin l-Lebrużi imorru quddiem Ġesu u jitolbuh il-ħnina. Għaliex għallut sewa il-maħfar ta' dnubiet u l-fejqan tal-lebra huma żewġ affarijiet li seta' jagħmilhom Alla biss. U xekk. Alla biss. Allura dawn għarfu f'Ġesu il-qawwa ta' Alla li jsalva. Dan Ġesu li San Pawl jitkellem fl-epistola sabiħa tal-lum u li jgħidlu lil Titu, lil Timotju, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet. X'jiġifieri li Ġesu Kristu qam mill-imwiet? Jiġifieri li Ġesu Kristu kisser din il-mewt. Li Ġesu Kristu rebaħ fuq il-mewt. Allura Ġesu Kristu għandu seta anki fuq id-dnubiet kollha tagħna. Anki għal dak li għalina għad-dinja għan-natura huwa impossibbli, Ġesu Kristu jista' jagħmlu. Sewa, ġifieri aħna li anki fl-Ewkaristija nersqu quddiem il-mulej u ngħidulu ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. U xekk, dik it-talba sabiħa li ngħidu qabel it-tqarbin, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Il-paċi mhux li ma jkollniex gwerra. Ma il-paċi hija li aħna nkunu fil-paċi ma' Alla, f'relazzjoni ma' Alla. Allura huwa Ġesu Kristu li kapaċi jfejjaq dan il-ġdiem spiritwali tagħna. Allura hawnhekk tidħol il-fidi li jitkellem minna l-Vanġelu. Li inti temmen li Ġesu Kristu għandu is-seta fuq id-dnub tiegħek. Anki jekk ilek ġorru 10 snin u 20 ma nafx kemm, Ġesu Kristu huwa aqwa mill-vizzji kollha tiegħek. Aqwa mill-perverżjonijiet kollha tiegħek. Id-dinja tgħidlek, ejja dak inti twelidtek qod hemm ċaf fid-dnub tiegħek. U ejja dak mhux xorta, illum mhux kulħadd hekk jagħmel. Id-dinja lilek tiġa kkundannatek biex inti tgħix hemmhekk fil-mewt tiegħek. Imma Ġesu jgħidlek kun imfejjaq, kun imfejjaq. Ejjew nemmnu ħuti li l-mulej Ġesu irid ifejjaqna. Ejjew nersqu lejh bl-umiltà. X'jiġri? Ġesu jibgħat lil dawn in-nies u morru uru rwieħkom lill-qassisin. Dawn in-nies jemmnu joqogħdu jisserħu għax din hija l-fidi li inti sserraħ fuq kelma. U x'hekk. Aħna il-fidi, il-kelma fidi tlifna it-tifsira vera tagħha. Il-fidi jagħmel liha suġġett li mbagħad semmejnieh religion. Ftit tarif dwar Alla jetaw, Alla jetem, Alla għamel hekk u mhux hekk. Le, ma il-fidi x'inhi? Li inti tafda ruħek fuq kelma ta' xi ħadd ieħor. Anki meta din il-kelma inti ma tifhimiex. Bħal għamlet il-Madonna pereżempju, li minn dak li qal l-Anġlu ma fehmet assolutament xejn. Imma għaliex Marija għarfet li dik hija kelma ta' Alla, qalet mela ħajkun minni skont il-kelma li qal il-mulej. Afolja ma fehmet xejn. Li Marija daħlet f'dan id-dialogu ma' Alla, mhux dibattitu. Naqbel u ma naqbilx u biċċa minn hawn u biċċa minn hemm u din iwa u din le. Dik mhix fidi. Dik hija
tpaxpiċ paroli. Ma l-fidi huwa li inti sserraħ fuq il-kelma ta' xi ħadd ieħor. Li inti temminha, li inti tafda ruħek fija. U dawn hekk jagħmlu jmorru għand il-qassis għaliex skont il-Levitiku kapitlu 14, so m'għandix ċans nitlu fuqu. Min ifiq mill-ġdiem rid imur għand il-qassisin u kien hemm ritwal, so sagrifiċċji, talb, tberik ta' purifikazzjoni. U dawn imorru. U huma sejrin ikunu mfejqa. Ma wieħed minnhom x'jagħmel? Wieħed minnhom ma jibqax sejr it-tempju. Kurjuża din. Wieħed minnhom jerġa' lura. Wieħed minnhom jerġa' lura. Wieħed minnhom jerġa' jmur għand Ġesu, jgħajjat, jgħid il-Vanġelu, jgħajjat u jfaħħar lil Alla. Inxteħed wiċċu fl-art quddiem Ġesu. X'jinduna dan? Jinduna li l-fejqan tiegħu mhux ġej mir-reliġjon u mir-riti u ma nafxiex li jgħid id-Deuteronomju. Ma l-fejqan tiegħu ġej minn Ġesu Kristu. Li huwa Ġesu dak li fejqu. Li huwa Ġesu dak li reġamlu nies. Dan ir-raġel jaraf illi mhux biżżejjed li inti tagħmel id-dmirijiet reliġjużi tiegħek. Imma jerġa' jmur lura għand Ġesu għaliex il-fidi x'issir? Issir relazzjoni ma' Ġesu Kristu. Relazzjoni ma' Ġesu Kristu. Li jiena nsir nafu, li jiena nagħmilha miegħu, li jiena jkolli esperjenza ta' min hu Ġesu, mhux għax smajt il-kappillan fil-prietka jgħid xi ħaġa, jew għax inkella tallimt xi ħaġa m'għand tal-mużew, jew m'għand is-soru, jew ma nafxiex, jew x'nismalaw jew lem. Le, imma jiena nkun nista' ngħid fil-ħajja tiegħi, Ġesu Kristu is li salvani. Jiena kont mejjed u Ġesu Kristu ħariġni. U allura f'dak is-sens, kif jgħid il-Papa Franġisku, Alla jiġi jiltaqa' magħna fejn? Fid-dnub tagħna. Le ma jfissirx li aħna għandna nidimbu, le, imma Ġesu Kristu jiġi biex ifejjaqna. Li id-dnub tagħna jsir din l-okkażjoni biex Ġesu Kristu jurina verament min hu li huwa Alla li jsalva. Alla li jsalva. Għalhekk Ġesu lil dan l-aħħar wieħed ma jgħidlux sempliċiment mur kun imfejjaq, imma jgħidlu mur il-fidi tiegħek salvatek. Salvatek. Li inti tkun salv, li inti tkun meħlus. X'jiġifieri? Li inti tidħol f'din id-dinjità ġdida ta' relazzjoni ma' Alla, li tkun iben, li tkun iben. Ħut dan li rid jagħmel Ġesu Kristu magħna u x'hekk. Fil-miżerji kollha tagħna. Għax kollha kemm aħna mitimbin, kollha kemm aħna għandna l-miżerja tagħna, kollha kemm aħna għandna l-mewt, l-intiena tal-mewt fina. Imma jew nemmnu llum li Ġesu Kristu jrid u kapaċi ifejjaqna. Li jekk aħna nersqu leħ bil-fidi, bl-umiltà, Ġesu Kristu jista' jsalvana. Jista' jerġa' jdaħħalna f'din ir-relazzjoni ma' Alla. Fejn inti tkun verament meħlus, liberu. Min xiex? Bil-ktajjen ta' dnub, bil-mewt li taħkmek. Għax Ġesu Kristu qam bil-mewt. Għax Ġesu Kristu huwa aqwa minn kull forma ta' mewt. Jew niċċelebraw din il-verità f'din l-Ewkaristija li qegħdin nagħmlu llejla. U tiegħu nistaqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'molej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel bil-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl,
Alla veru minn alla veru, bnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel bis-smawiet għalina l-bledmin wal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu tifnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kutba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma qjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawwa mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħutu jew bil-fidi u bl-umiltà nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek hija u tħabbrilna l-kelma setana tiegħek u turina xi trid minna nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Żomm sħaħ fil-fema lil dawk kollha li wieġbu għas-sejħa ta' ibnek Ġesu u marru warajh biex jaqduh fħuthom fil-bżonn marbutin bil-voti tal-faqar, tas-safa u tal-ubbidjenza nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għamel li dawk kollha li wieġbu għas-sejħa ta' ibnek Ġesu biex ikunu ministri fil-Knisja tiegħu, ikunu dejjem amministraturi fidili tal-mister qaddisa nitolbu. Wassal qaslem ta' dejjem lil qaddejja tiegħek li għalihom qed nofru dan is-sakrifiċċju u lil dawk kollha li fid-dinja għexu bit-tama tad-dera tiegħek fil-glorja nitolbu. Wettaq bil-grazzja tiegħek lilna wkoll biex aħna ngħixu l-ħajja tagħna fid-dinja tal-lum nagħtu xhieda ta' ħajja nisranija u bl-imġiba tagħna nqazzu għalik id-dinja madwarna nitolbu. Smana nitolbu mulej. Missier qaddis il-qadan it-talb illi aħna qegħdin impoġġu quddiemek u fil-ħniena tiegħek għatina li nkunu mismuwa minnek li naqalgħu l-ħniena tiegħek u li nidħlu fil-għena tiegħek meta tasal is-sija tagħna. Dan nitolbuh bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna il-ħobs li qed nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-imbit li tinnofrulek. Frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulejhom li unietu għoddim. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Siedna.
Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għal glorja tiegħek bla qies inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk inti tagħder u tħenna għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih l-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, s-semawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-semawiet. Imbierek minnu ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-semawiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes, għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru il-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tijek, il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem mitnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. U lejk Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fija, li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristus.
nitolbu. Fiċ-ċekontana mulej nitolbu il-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem mqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu siedna. Żewġ avviżi sar minn nhar it-tnejn jibda jkun hawn fis-santwarju flimkien mal-qudies l-ieħor fit-8:30 u fis-6:30 ta' flaxija, il-quddiesa fis-7:30 ta' filgħodu. Minn nhar l-erba' 26 ta' Ottubru fis-sala tas-santwarju tibda il-mixja ta' formazzjoni Marjana li għalija huwa mistieden kulħadd. Tibda nhar l-erba' 26 ta' Ottubru fis-6:30 fis-sala tas-santwarju. Il-mulej magħkom u jibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.